Ejja niffukaw meditazzjoni biex tiffoka aħjar. Nilqek għal meditazzjoni tal-lum li se tgħinek biex jiżdied l-attenzjoni tiegħek fil-ħajja ta' kuljum. Din il-meditazzjoni hija perfetta qabel ix-xogħol, l-iskola, jew jekk trid li jkollok l-attenzjoni sħiħa tiegħek fuq biċċa xogħol partikolari. Nistiednek biex flimkien nibdew din il-meditazzjoni. Nistiednek biex issib pożizzjoni komda. Ipprova kun b'darek dritt il-ħin kollu. Nistiednek tieħu nifs fil-fond. U bil-mod il-barra. Flimkien se nimmaġinaw ballun isfar. Immaġina li qed iżomm dan il-ballun. Dan il-ballun se jirrappreżenta il-konċentrazzjoni tiegħek fil-ħajja ta' kuljum. In-nifs li qed tieħu se jagħmel dan il-ballun jixel u jikber fid-daqs. Takar li n-nifs tiegħek huwa qawwi u maġiku. Nistiednek nibdew billi nieħdu nifs fil-fond. Żommu għal 5 sekondi. U l-ballun jibda jiżdied fil-kulur u fid-daqs. Noħorġu n-nifs il-barra u nerġgħu nagħmlu dan għal 5 darbiet. Wieħed, 2, 3, 4, 5. Ftakar li għandek is-seta li tbiddel dan il-ballun. U int kapaċi iżżid il-konċentrazzjoni tiegħek. Nistiednek timmaġina dan il-ballun jisir bħax-xemx, jiddi u jaħraq. Tista' issa tħares lejn idejk. Tiftaħhom, tħoss il-ballun enerġetiku jifforma f'idejk. Tħoss is-sħana ħirġa mill-ballun u s-sensazzjonijiet ta' subajk. U nifs fil-fond u nifs il-barra. Dan il-ballun u għalik biex iġġor kuljum. Meta forsi tħossok dgħajef u ma tistax tikkonċentra, nistiednek li timmaġina dan il-ballun f'idejk jagħtik l-enerġija li għandek bżonn biex tkun tista' tkompli l-ġurnata.
Wasalna lejn it-tmiem ta' din il-meditazzjoni. Nistiednek biex iċċaqlaq is-swaba ta' saqajk u ta' jdejk bil-mod. Nistiednek tirrepeti warajja dawn il-kliem. Jien iffukat. Jien b'saħħti. Jien mimli enerġija. Jien kapaċi.